Hibernians ritorna warreb wara rebu li Athletic seba' b'xejn biex baqgħu jittamaw li jistgħu jiksbu post fl-Ewropa. B'dan ir-riżultat li Athletic huma matematikament relegati għall-ewwel diviżjoni wara staġun. Hibernians marru minn fuq wara biż-żewġ minuti permezz tal-kapten tal-ġurnata Jurgen De Gabriele li tefa' wara Luke Bonnici. Il-Pawlisti irdupjaw mal-kwarta lob l-attakkant Oliveira Neto jixħed fix-xibka. Nofsija lopu Hibernians skurjaw it-tielet gowl b'Joseph Mbonki tħol fil-kaxxa għadda lejn Jurgen De Gabriele li jeleb lil Bonnici għat-tieni gowl personali. It-tim ta' Mario Muscat kompla jkabbar l-iskor fid-59 minuta b'daqqa ta' ras ta' Rui Gomez minn corner mix-xelluk. Jurgen De Gabriele għadet tripletta personali fit-68 minuta wara li għamel spazju li nnifsu għeleb il-Bonnici. Żewġ minuti wara reġa' kien De Gabriele li ħa vantaġġ minn żball difensiv biex għamilhom 6 b'xejn. B'Oliveira Neto jissiġel l-refa fit-73 minuta bit-tieni gowl personali għal skor finali ta' 7 b'xejn.